Fl-aħħar sigħat feġġew 14-il każ ieħor ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 656 test biex it-total ta' persuni infettati f'Malta tela għal 227. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li l-każijiet il-ġodda ttieħdu kollha bit-trażmissjoni lokali, 11 huma irġiel u 3 huma nisa. L-etajiet ivarjaw, hemm persuna li għandha bejn 15 u 20 sena, 5 persuni li għandhom bejn 20 u 30 sena, 2 persuni li għandhom bejn 30 u 40 sena, 2 oħra li għandhom bejn 40 u 50 sena u 3 każijiet ta' persuni li għandhom bejn 60 u 70 sena. Hemm ukoll anzjana ta' 86 sena li riżultat fil-pożittiv għal COVID-19. Pa' 13 l-oħra l-anzjana wkoll tinsab fi stat tajjeb ta' saħħa. Bħalma konna qegħdin nistennew in-numru ta' każijiet li kienu relatati ma' safar issa dejjem qegħdin jonqsu li qegħdin insibu biss huma dawk in-nies li huma kuntatti ta' dawk il-persuni jew inkella n-nies li kien għadhom ma ġewx biex jagħmlu t-testijiet. U bħalma qegħdin naraw in-nies ta' trażmissjoni lokali dejjem qiegħda tiżdied u aħna l-iskop tagħna huwa li naqbduhom kmieni kemm jista' jkun. Il-Professur Charmaine Gauci spjegat li bħalissa dej aktar sarriċ biex jiġi stabbilit meta huwa l-aħjar żmien li fih isiru t-testijiet tal-immunità biex isir magħruf kemm hemm proteini li kapaċi jġildu l-virus fil-ġisem. Bħalissa din working group li qed naħdmu ħannaraw li huwa l-aħjar żmien li aħna nagħmlu dan it-test. Għaliex rridu nifmu li l-immunità iddum bejn 6 to 8 weeks biex titla fejn inti tagħmel dak it-test tal-immunità li tittesti għall-antibodies li jgħidulhom l-IgG. Allura aħna rridu naraw li hu l-aħjar żmien li aħna nagħmlu ħalli dan l-istudju jkun propju qed juri stampa ċara ta' vera x'qed jiġri hemm barra. Intant mindu faqqa l-ewwel każ ta' coronavirus f'pajjiżna saru 10,358 test. 3 persuni jinsabu fit-Taqsima tal-Kura Intensiva, fosthom l-anzjan ta' 72 sena li għadu f'qada kritika. Hemm 4 pazjenti oħra fl-Isptar Mater Dei, 20 fl-Isptar Privat ta' St. Thomas, 8 fl-Isptar Boffa u pazjent fl-Isptar Monte Carmeli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.